L-Awtorità tal-Artijiet għaddiet 33 sit biex jitranġaw u jkunu jistgħu jibdew jintużaw għall-akkomodazzjoni soċjali. F'konferenza tal-aħbarijiet biswit waħda mill-proprjetajiet abbandonati fil-Birgu ġie spjegat kif f'eżerċizzju li jagħmel il-Gvern identifikaw 33 sit battal li issa għaddew mill-Awtorità tal-Artijiet għand l-Awtorità tad-Djar. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes spjega kif bħalissa bdew ix-xogħlijiet fuq 4 siti abbandonati. Huwa qal li minn dawn l-4 siti biss se jkunu qed joħorġu 11 il-appartament. Dawn l-4 siti li diġà beda x-xogħol fuqhom jinsabu fil-Birgu, ir-Rabat, iż-Żejtun u l-Belt. Spjega li x-xogħol mistenni jkompli fuq il-proprjetajiet l-oħra fi żmien li ġej. Li bdejna nieħdu inizjattiva biex nirriabilitaw dan il-bini antik li jiġi għand l-istat u għandna d-dover li nagħmlu użu minnu. Issa mill-banda l-oħra ħafna min nies li ħajibbenefika huma nies li qegħdin fuq il-waiting list tal-awtorità, nies li huma vulnerabbli, li għandhom ċertu issues marbuta ma' housing. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius sostna li apparti l-1500 appartament li se jinbnew fi żmien li ġej, dawn il-postijiet se jkomplu jkampru l-att ta' proprjetajiet għal skopijiet ta' akkomodazzjoni soċjali. Illum qed isir ftehim fuq 33 proprjetà din li nisabu qudiemu jew waħda minnhom sabiex tiġi riabilitata u tkun tista' sservi bħala akkomodazzjoni soċjali. Tajjeb li ngħidu li nelħqu skopijiet oħra mhux biss li dawn id-djar jiġu riabilitati u allura użati, iżda wkoll qed naraw li problemi u diffikultajiet li jinħolqu lil terzi b'abbandun ta' dawn id-djar jiġi solvut ukoll. Il-Ministru Ian Borg innota li din l-inizjattiva fiha diversi perspettivi, fosthom dawk soċjali u ambjentali. Spjega li żona tkun tista' tiġi riġenerata meta proprjetajiet vojta jidħlu nies fihom u jagħtuhom il-ħajja. Qal li fl-2017 id-Dipartiment tal-Artijiet tal-il-Housing aktar minn 500 unit flimkien ma' sit kbir lest għall-iżvilupp fl-imsibda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.